Il-Kumitat dwar il-Proċeduri u l-Affarijiet Istituzzjonali fil-Kunsill tal-Ewropa ntalab jinvestiga konflitt ta' interess li seta' kellha jew li għad għandha l-eks segretarju parlamentari Laburista Rozjen Kutajar. Rozjen Kutajar hi waħda mir-rappreżentanti ta' Malta fl-Assembleja Parlamentari tal-Kunsill tal-Ewropa. It-talba għall-investigazzjoni saret mid-deputat Olandiż Pieter Omtzigt li kien ħejja ir-rapport dwar l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia u s-saltna ta' dritt f'Malta. Fl-ittra tiegħu Omtzigt tfakkar li f'Ġunju tal-2019 fl-Assembleja Parlamentari Rozjen Kutajar ħadita qatta bla ħabel kontra r-rapport tiegħu li kien jimplika rwol importanti tal-kumpanija sigrita 17 Black f'diversi proġetti ewlenin li dwarhom kienet qed tinvestiga Daphne Caruana Galizia. Eventualment sar magħruf li Jorgen Fenech li jinsab arrestat biex jiffaċċja akkużi dwar il-qtil tal-ġurnalista kien is-sit ta' 17 Black. Omtzigt irrefera wkoll fejn lejn l-aħħar ta' s-sena li għaddiet kienu żvelati r-rabtiet mill-qrib ta' Rozjen Kutajar ma' Jorgen Fenech, inkluż eluf ta' euro li ħadet f'senserija għal beħ ta' proprjetà. Fl-ittra tiegħu Omtzigt qal li Rozjen Kutajar qatt ma sottomettiet dikjarazzjoni dwar konflitt ta' interess li seta' kellha fil-ħidma tagħha bħala rappreżentant fil-Kunsill tal-Ewropa. Għaldaqstant Pieter Omtzigt talab lill-Kumitat sabiex fid-dawl ta' dak li kien żvelat fl-aħħar xhur jinvestiga jekk kienx hemm konflitt ta' interess minn Rozjen Kutajar fl-interventi kontra r-rapport dwar is-saltna ta' dritt f'Malta u l-emendi li kienet resqet biex tbiddel in-natura tiegħu.